Min fuq muntanja għolja fil-Galilija, Ġesu qabel ma jitla s-sema jibgħat l-apostli jgħallmu lill-ġnus kollha. X'kellhom jgħallmu lill-ġnus kollha? Insellmilkom u nistedinkom għal 183 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dan il-ħadd sejrin niċċelebraw il-festa ta' Trinità Qaddisa. It-twemmin tagħna falla wieħed fi 3 persuni: il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Il-Knisja tagħtina l-eluq tal-Vanġelu skont San Mattew. Skont San Mattew, id-dixxipli jinġabru fuq il-muntanja fil-Galilija fejn kien ordnalhom Ġesu, u hemmhekk mhux biss imuh, imma saħansitra kien hemm min iddubita mill-preżenza ta' Ġesu. Il-kelma ta' Ġesu hija ċara: lili ingħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru għalmu il-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. U propju f'din il-kelma, f'dan il-mandat apostoliku li Ġesu jagħti lid-dixxipli tiegħu, nistgħu nifhmu x'għandha tgħallem il-Knisja matul is-sekli. It-tagħlim tagħha huwa kollu mlaqqam fix-xandira tal-bxara tajba. Ir-rivelazzjoni li Alla huwa Missier li tant ħabb lid-dinja, illi ta' lill-Ibnu l-waħdini biex permezz tiegħu hija s-salva. Wal-qofol tal-Vanġelu, iż-sbuħija li narfu l-imħabba tremenda ta' Alla. Nerġa' ngħid illi tidher fuq kollox fil-persuna, fil-ħidma, fis-salib, fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu għall-fidwa tagħna. Fidwa illi aħna nidħlu fiha bil-qawwa tal-Ispirtu Santu illi nirċievu fil-Magħmudija. Għalhekk il-kman ta' Ġesu għamdu fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Araw xi ġmiel. Il-qofol, l-essenza tal-ħajja nisranija tagħna hija li narfu u ngħixu fl-imħabba tal-Missier għalina, ikkonfermata minn Ġesu moti għalina, li narfuh u nirċievu il-fidwa li ġibilna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U għal-mod kif fil-prattika ngħixu f'dan il-misteru trement ta' Trinità Qaddisa. Jew nilqgħu wkoll dik il-kelma żgura ta' Ġesu: jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Sal-aħħar ta' żmien nistgħu niġu mlaqma din l-imħabba ta' Trinità Qaddisa għalina. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.